Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, intajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna u li tiddawl. Għamel għattiżiet ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħażen, imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tat-tieni Slaten. Ġurnata waħda, Eżew kien għaddej minn Sunem. Hawn kienet toqgħod mara Anja u din ġalitu joqgħod jiekol għandha. U kull meta kien jgħaddi minn hemm, kien dura l-għandha biex jiekol hemm. U hi qalet lil żewġha: Ara, jien żgura li dan ir-raġel li jgħaddi għandna sikwiet u raġel qaddis ta' Alla. Ħantellawlu għorfa fuq is-setaħ u nqedulu fiha sodda, mejda, siġġu u mnara. U meta jgħaddi għandna, ikun jista' jidħol fiha. U ġurnata waħda wasal hemm u daħal fl-orfa u raqat hemm. U Eżew qal lil-Ġeħażi il-qaddej tiegħu: X'nistgħu nagħmlula lil din il-mara? U Ġeħażi wieġbu: Ja ħasra m'għandix tfal u żewġa xieħ. U wieġbu: Sejħilha. U dak sejħilha u ġiet fil-bieb. U Eliżew qalilha: Bħal dan iż-żmien sena, int tkun tħaddan iben. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jiena għedt, tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem. B'ħasmewiet intwettaqt il-fedeltà tiegħek. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ, li jimxi mulejl fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax int il-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfgħu rasna fil-għoli. Għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael, is-sultan tagħna. It-tjieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemmnu wkoll li qatt ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt ma għadix taħkem fuqu. U li miet mid-darba l-dejjem għadnub. U issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għadnub. Iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla.
Intom ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, biex ixxandru t-tifħir ta' dak li jsejħilkom midlama d-daw tiegħu tal-aġeb. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-apostli tiegħu: min iħobb lil missieru jew lil ommu iżjed minni, ma jistoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lil ibnu jew lil bintu iżjed minni, ma jistoqlux li jkun tiegħi. U min ma jerfax salibu u jimxu warajja, ma jistoqlux ikun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlefa, u min jitlef lil ħajtu minħabba fija, isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili, u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta għaxu profeta, ħlas ta' profeta jieħu. U min jilqa bniedem ġust għaxu ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti imqar tazza ilma frisk li xi ħadd minn dawn l-iżgħar għaxu dixxiplu, tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu.